Matul dawn l-aħħar 3 snin l-Awtorità tal-Ippjanar approvat 12,000 applikazzjoni ta' sidien ta' djar li kellhom żvilupp irregolari fil-proprjetà tagħhom. Fi stqarrija l-Awtorità qalet li matul dawn it-3 snin waslu l-aktar minn 13,000 applikazzjoni minn sidien li jridu jirregolarizzaw żvilupp li ma setax jiġi sanzjonat. L-Awtorità approvat l-aktar proprjetajiet li kellhom kwistjonijiet marbuta ma' liġijiet tas-sanità bħal btieħi li staqfu bla permess. Fi stqarrija ħabbret li kienet qiegħda ġġeddet għal sena oħra din l-iskema, qalet li t-tariffi li jintalbu jħallsu l-applikanti se jibqgħu l-istess bħas sentejn li għaddew u għalhekk mhux se jintalbu jħallsu sopra taxxa ta' 25% hekk kif kien ippjanat. Minn din l-iskema l-Awtorità daħlet madwar 29 miljun euro li qed jerġgħu jintraddu lil poplu permezz ta' skemi differenti. Fost dawn hemm l-iskema popolari Irrestawra Darek li qed tara numru ta' persuni jingħataw għotja sostanzjali sabiex jirrestawraw darhom. Dan filwaqt li 20% ta' dħul li qed imur f'fondi għall kunsilli lokali biex jużaw għal proġetti ta' fejda biex jisebħu l-lokalitajiet tagħhom. L-Awtorità qalet li l-iskema tkopri biss proprjetajiet li jinsabu fiż-żoni tal-iżvilupp u li jidhru fir-ritratti mill-ajru li għandha l-Awtorità meħudin lura fl-2016. Apparti dan li l-legalità ma trix taffettwa l-kumdità tal-proprjetà ta' terzi u l-użu tal-post irid ikun skont ir-regolamenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.